Merħba tfal, nilqakom għal rokna oħra tal-programm Għid l-istorja Tell Me a Story. Illum tfal se ngħidilkom ħrafa mill-Italja. Ħrafa milli jirrakkonta Italo Calvino. Il-ħrafa tal-lum jisimha Il-ġurdien ta' Dembu Twil. Mela ħin il-ħrafa tfal, inħarsu u nisimgħu. Proset. Darba waħda kien hemm sultan. Kellu tifla waħda. Kienet tifla sabiħa. Kella ġmiel li ma bħalu. Parajnejn mill-lewn is-sema. Kella xara innuklatu twil kulur id-deb. Lewn id-deb. Il-ġmiel tagħha kien ġmiel tassew. Kienu ħafna dawk ir-rejiet u dawk in-nies nobli li kienu jiġu biex jiżżewġu lill-prinċipessa. Iżda r-re dejjem kien jgħid le, binti mhijiex għaż-żwieġ. Iva, hekk kien jgħid, għax kull filgħaxija meta kien ikun rieqed, dejjem kien jisma' leħen irqiq. Leħen illi kien jgħidlu iżżewwiġiex lil bintek. Iżżewwiġiex lil bintek. Iva, ir-re kellu ħafna biża'. Iżda darba waħda bintu kienet qiegħda tħares lejn il-mera u titpaxxa bil-ġmiel tagħha stess. Dawk l-għajnej lewn is-sema, dak ix-xar innuklatu debi. Bħal donna irrabjat u niżlet isfel fejn missiera. Għaliex? Għaliex jien minix għaż-żwieġ? Dan il-ġmiel li għandi li ma bħalu. Għaliex? Missiera qalla hekk hemm bżonn u inti tagħmel dak li ngħid jien. Leta, ma nagħmilx dak li tajt int missier. Jumej ħantik żmien, intik jumejn żmien missier. U jekk int ma ssiblix raġel biex niżżewweġ, jien inneħħi ruħi bidejja. Hekk tagħmel? Tassew illi hekk tagħmel? Mela ħanajdlek jien għax se nagħmlu. Ilbes l-isbaħ il-bies li s-soltu tilbes nhar ta' Ħadd. Oħroġ it-tawwal minn ġottieqa. Jgħaddi min jgħaddi. Dak illi jgħaddi inti tiżżewweġ. Tajjeb għalik hekk? Da żgur li tajjeb. Da żgur li tajjeb. U xbejba marret u libset l-isbaħ il-bies li kienet soltu tilbes nhar ta' Ħadd. Fetħet it-tieqa u x-xabta tal-barra b'dak ix-xar twil, lewn id-deb barra t-tieqa b'dik il-ħarsa ħelwa u b'dak il-wiċċ sabiħ qisu tax-xema. Tħares u tistenna, tħares u tistenna. U fil-ħin u l-waqt jgħaddi ġurdien. Ġurdien b'demb twil, twil u twil. Iżda ma kienx dembu twil biss. Kien jinten intina 7 pesti. X'waħda din, x'waħda din. Missier, għadda ġurdien mit-triq. Għandek tkun kuntenta binti, għax issa se tiżżewweġ ġurdien. Le, inti żgur m'intix se tħallini niżżewweġ ġurdien. Inħallik, għax dik kienet il-wegħda tiegħi. Tinsiex binti, inti rid tneħħi ħajtek bidejk. Il-ġurdien għadda,
mela lil Ġurdien tiżżewweġ. U r-re minnu fih stieden in-nies nobli, il-ħbieb biex jiġu ħajjippranzaw għax ried jurihom l-arus ta' bintu lil min kienet se tiżżewweġ. Bintu kienet imwerwra u dik il-ħarsa tal-Ġurdien waqt li kienet fit-tieqa ma setat tneħħiha b'xejn. Kien hemm ikel imwejjed mimlijin ikel u l-mistednin ġew kollha bimnieħierhom imxammar ħajaraw dan l-arus minn kien. Kulħadd kien f'postu, iżda s-siġġu taħdejn l-arusa kien vojt. U n-nies minn taħt l-ilsien bdew jgħidu: l-arus fejnu? L-arus għadu ma derx. Fil-ħin u l-waqt instema bħal xi ħadd jobrox mal-bieb ta' barra. U hekk mar il-qaddej u fetaħ il-bieb. Ħares l-isfel u sab Ġurdien b'dembu twil bħal donnu ma jispiċċa qatt. Iżda ma kienx twil biss dembu, kien jinten pesti. Iva, qal is-sultan, ħallih ħajidħol għax dak se jiżżewweġ lil binti. Il-Ġurdien daħal u tela bil-qiegħda fuq is-siġġu. In-nies baqgħu jħarsu imwerwrin, iddisgustati dik l-intina ta' dak id-demb. X'waħda din? Il-prinċipessa tiżżewweġ Ġurdien? Iva, ir-re qalilhom bl-istorja. Issa l-għadda l-Ġurdien għandi nħallija tiżżewweġ lil Ġurdien. U x'sewwa qiegħed nagħmel? U n-nies bdiet titħaq kemm tiflaħ. Iva Sultan, iva sewwa qiegħed tagħmel. Iżda ma kinux jafu jekk din kienitx ċajta. U tbissima saret daħqa u daħq sfrenat li ma seta jieqaf b'xejn. Il-Ġurdien resaq lejn ir-re u qallu: hu ħsieb illi dan id-daħq fil-vojt, dan id-daħq bija jieqaf minnu fih. Għax ħażin ikun għalik jekk dan id-daħq ma jieqafx. Ifqu! Għajjat minnu fih ir-re. Dan id-daħq għandu jieqaf għax dan il-Ġurdien se jkun ir-raġel ta' binti. In-nies kollha wafqu. Meta ġew biex jieklu, il-Ġurdien kien żgħir wisq fuq is-siġġu, ma kienx ilaħħaq mal-mejda. Beda jersaq lejn il-prinċipessa, iżda l-prinċipessa aktar bdiet titbijat. Imma l-Ġurdien ma tax każ. Jien minn fuq dan is-siġġu ma nistax nikol. U bekk tela fuq il-mejda. In-nies resqet lura. Il-Ġurdien mar resaq fuq platt ta' waħda min nies nobli u beda jiekol minn ġol platt tagħha. Hekk kif kien kollox resaq fuq taħdejha u beda jiekol minn ġol platt tal-persuna li kien bil-qiegħda ħdejha. Iżda din il-mara nobli ma felħitx iktar. Ja, x'intina dak id-demb kif nittint kull maw. U l-Ġurdien irrabja tant
illi d-dembu beda jifferfru u beda jagħti lawn u lemmu l-fuq u l-isfel u ma kull fejn beda jħabbad dembu kollox beda jisparixxi. Telqu n-nies, telaq l-ikel, il-mejda, ir-re, il-prinċipessa saħansitra l-kastell kollu. X'waħda din? Il-prinċipessa sabet ruħa f'wesa kbir. Kienet waħda, imwerwra, imbikma, ma tafx se tagħmel. Tħares mingħajr ma tara lil ħadd. U bdiet tgħid: Ġurdien tiegħi, il-mibeda imbidlet f'xewqa li narak. Ftit ħin wara rat raġel. Eremit kien jgħix waħdu. X'bejba gustuża, inti x'inti tagħmel? Hawn f'dan il-ftuħ, mela trid li jiġi jieklok xi iljun, xi tigra jew xi mostru. Tgħidlix hekk għax qiegħda nibża. Ma nafx x'għandi nagħmel. U lanqas jien ma naf ngħidlek x'għandek tagħmel. Iżda, imxi aktar il-bogħod. Għandek issib lil sieħbi, eremita bħali. Imma kemm għaref iktar minni. Forsi jaf jgħidlek hu x'għandek tagħmel. U l-prinċipessa imxiet u reġgħet qalet hi miexja: Ġurdien tiegħi, il-mibeda li kelli għalik imbidlet f'xewqa li nkun miegħek. U hemm kien hemm l-eremita. Ħarset lejh u qaltlu: Batni sieħbek għax ma nafx fejn għandi mmur. Iqaf hawn xbejba, iqaf hawn fejn int. Ħaffer ħofra. Ara li l-ħofra tkun id-daqs tiegħek biex bekk inti tidħol ġo fiha. U minn ġo xara ħarġet molla. Ma kellix biex tħaffer u bdiet tħaffer u tħaffer b'idejha u bil-molla. U għamlet ħofra. Daħlet ġo fiha kien jonqos ftit ieħor u ħaffret ftit ieħor. Kienet id-daqs tagħha sew. U hekk kif ix-bejba daħlet ġo din il-ħofra baqgħet nieżla fil-font. Sabet ruħha ġo kastell tal-kristall. X'waħda din? Dan kastell ġo qar. Kif jista' jkun? U hemm fejn il-kastell u ġo dan il-qar kien hemm l-ilma. Kien hemm vaska kbira mimlija bil-ħut. Daħlet saqajja. Kemm kien font l-ilma ma setax tieqaf ġo fih u timxi ħatersaq lejn dak il-palazz tal-kristall. Hemm kienet taraħ, ma setax tersaq lejh iktar. Għax bejna u bejn il-palazz tal-kristall ġo dak il-qar kien hemm dan l-ilma li qiegħed jifret. Għamlet kuraġġ u niżlet fl-ilma. Niżlet kollha kemm hi. Iżda baqgħet nieżla. U kif niżlet, sabet ruħha fil-palazz tal-kristall. Mela hekk kellha tagħmel, tidħol ġo l-ilma biex issib ruħha fil-palazz tal-kristall.
kienem kmamar ġmiel li ma bħalu. Kmamar miksijin bil-bellus. Kienem mejda kollha ikel u kielet fuq li kielet għax kienet bil-ġuħ. Telat taraċ u sabet kamra tas-sodda. U daħlet fis-sodda għax kienet għajjina wkoll. Iżda qabel raqdet, reġgħet qalet: Ġurdin tiegħi, il-mibeda li kelli għalik inbidlet f'xewqa kbira li nkun miegħek. U hekk kif kienet riqda, bħal semat u ħasset xi dwiefer mal-art joqorbu lejn is-sodda u xi ħaġa tela fuq is-sodda. Iżda beżgħet u baqgħet kwieta, rieqda għajnejha magħluqin. Għaddiet ġurnata oħra. Daret mal-palazz tal-kristall kollu. Reġgħet kielet, reġgħet daħlet fis-sodda u reġgħet qalet l-istess kliem. Semat bħal dwiefer mal-art joqorbu lejn is-sodda u iva xi ħaġa reġgħet telat fuq is-sodda. Iżda baqgħet b'għajnejha magħluqa. Ma f'qalba qalet: Ġurdien tiegħi, dik il-mibeda li jiena ħassejt għalik inbidlet f'xewqa li nkun miegħek. U dak il-ħin instema' vuċi. Ixgħal ix-xema, ixgħal ix-xema taħdejk. U tfajla xalet ix-xema u ħarset u rad ġuvni sabiħ. Il-ġurdien inbidel f'ġuvni sabiħ. Inti kellek tkun biex tneħħi s-seħer minn fuqi u ma nibqax aktar ġurdien b'dembi twil u jinten. Inti kellek tkun għalija. Bekk il-prinċipessa u dan il-ġuvni sabiħ inaqdu fi żwieġ u baqgħu jgħixu fil-palazz tal-kristall. Kemm kienu kuntenti, għamlu familja u għexu kuntenti u ferħanin għal tul ta' żmien. Mela dik kienet il-ħrafa tagħna llum tfal. Aħsbu ftit u waraw li ma parti minn din il-ħrafa kienet toġobkom l-aktar. Pruvaw ftakruha u għajduha lil xi ħadd ħalli l-istejjer ma jmutu qatt. Sakemm nintaqgħu darb'oħra tfal, saħħieta issa.